Il-Papa Franġisku kellu kliem qiebes għal kapijiet tal-Kurja Rumana. Ikkritikhom tal-li qed jaħsbu li l-Kurja hi xi istituzzjoni immortali. Din hija waħda minn sensiela ta' 15 l-infezzjoni li hi maħkuma minnhom il-Kurja u li l-Papa Franġisku identifikhom tul id-diskors tiegħu. Diskors li jagħmel waqt l-indirizza lill kardinali u l-isqfijiet waqt il-bdil tradizzjonali tal-awguri tal-miliet. Il-Papa sqar li jekk il-Kurja ma taġġornax ruħha jew ma tikkritikax lilha nfisha tkun bħal ġisem bla ħajja. Tkellimna dwar dan mal-Vatikanista Frank Zammit u qal li dan id-diskors qiebes qed iwitti triq biex il-Kurja tkun ristrutturata. Il-Papa f'dan id-diskors twil li ħa madwar nofsija uża ħafna espressjonijiet goffi bħal pereżempju it-terrorizmu tal-paroli vojt. Il-qtil tar-reputazzjoni tal-kollegi tagħna b'mod kisaħu bieret. Pereżempju, kif il-klikek ijassru lill-membri u jsiru kankru li jeddet l-armonija tal-ġisem. Il-Papa qal l-uffiċjali tal-Kurja jħossuhom bħal baronijiet fewdali li huma superjuri għal kulħadd u jinsew l-ispirtu li bih għandhom jaħdmu, spiritu li għandu jkun biss wieħed ta' umiltà u ġenerożità. Kemm il-darba il-Papa jikkritika l-Kurja b'akkużi ta' paroli vojt, pereżempju, b'karririżmu sfrenat mill-uffiċjali tiegħu, kif ukoll poter burokratiku li qed jifleċ lill-Kurja Rumana, l-Istanta Sede. Dawk preżenti ma tantx deru li laqgħu b'mod pożittiv id-diskors tal-kap tagħhom. Dawk li kienu preżenti ma tantx ħadu pjaċir bil-messaġġ tal-Papa, jingħad ukoll li dawk preżenti ċabċbu b'mod bieret ħafna, mhux bħas-soltu. Skont Frank Zammit iktar ma jgħaddi żmien il-Papa qed jimtela b'determinazzjoni biex il-Kurja tinbidel. Aktar mu qed jasal iż-żmien li l-Papa jirristruttura l-Kurja, il-gvern tiegħu, aktar qed jintela bil-kuraġġ li jkompli jikkritika lill-Kurja b'mod aħrax. Ukoll il-Papa llum fl-aħħar tad-diskors tiegħu li kien ħafna drabi sostnut anke minn kwotazzjonijiet bibliċi, stieden lill-kardinali u l-isqijiet sabiex jitolbu maħfra l-Alla sabiex minn din l-esperjenza joħorġu minnha aktar b'saħħithom.